طلع
والعقل يعمل الشريعة ويهيأ الإنسان للعمل تعمل بسيوف السيف وفي التشبيه للعلم وملك على حقه وفي الجنين والسلسلين على عالية شنكون بش الحزن ما يجدوش فيه وبش الهرم ما تستعيدوش عشان جدا البيت سينا الطلقة بيت شايفة فبيت لنا السبيل نحصلوا على الخيرة اسم أسيل سبب وتم حي فيها أشهر وتجدين ألف أو جبانيا وحرس حسن وجه ننظر الناس اللي كلام وما يستطيع سيدان الدراسة للبركة والكثيرة تسقي المسؤولين كالوغير وللحارسين فيها ما يحتاج للدورين الإنسان الكلمة المبين Today,
Olej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu wasal f'Betanja u sab li Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 2 mili lemm minnha. Ħafna lud kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba l-mewt ta' ħuhom. Kif semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, Mulej, kieku int kont hawn, hija ma kienx imut. Imma jiena naf li kull ma int titlob l-Alla u jagħtihulek issa wkoll. Ġesu qal lil Marta, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fl-aħħar jum. Ikollu l-ħajja u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu int dan? Iva Mulej weġib bidu, il-kelma tal-Mulej. Kristu, sentimenti ta' fidi ta' karità l-Islamija ninsabu hawn biex nagħtu l-aħħar islima tagħna nibdu Mikiel aktar waqt li tweddu niċċelebraw dan ir-ritorju. Illum hija ġurnata tal-luttu tal-Visku. Luttu għalija illi Dum Mikiel kien ħabib tiegħi sabilmentu kien għadu student ta' kienar dejna naħdu flimkien, luttu għal membri tal-familja tiegħu għal u luttu wkoll Visku għal din il-parroċċja tan-Nadum. Ma nistgħu ngħidu li huwa Visku u luttu għal klieru ta' biex kollu. Għaliex meta ġejjies Dum Mikiel, id-diocesi għawġija tilfet. Wieħed mis-saċerdoti l-iktar tajbin intatt. Meta miet Dum Mikiel, id-tilfet ġamr tal-klieru għawġi. Jiena miniex l-lejla sa noqgħod insemmi it-talli tal-biografija tiegħu ta' ħajtu għak li anki din tkun ħaġa interessanti ħafna. Lejla jiena sempliċement nagħmel ftit riflessjonijiet li jistgħu jkunu ta' ġid spiritwali anke għalina. In-Nislami huwa Kristu ieħor kif jgħidilna anke Tertullian, Kristjanus għal Kristus. U s-saċerdot għal-raġuni nisqaw huwa Kristu ieħor. U għalhekk is-saċerdot iktar dur għal fuq, iktar jitqaddes u iktar jsir effikaċi, iktar ma jsir jixbaħ. Il-dan l-eżempjar tagħna, Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Anzi, nis-sogra ngħid il-saċerdot ma jistax jagħti veru ġid il-punt jekk ma jagħmilx tiltu kollha biex isir jixbaħ il-Kristu. U propju fuq dan ix-xehd ta' Dum Mikiel mas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu beħsiebni nitkellem illum. Kristu kien profeta, kien saċerdot, is-saċerdot etern, is-saċerdot tal-ġdida, imma Kristu kien ukoll vittma. L-offerta magħmula biex jiġu maħfura id-dubiet tagħna. Jiena naħseb illi
Don Michiel kien jidher ċar dina l-qawwa u l-effikaċja tas-saċerdozju ta' Kristu. Għax kif Kristu kien mibni kullu ħeġġa biex jivanġelizza, biex iwassal il-messaġġ tas-salma tagħna, hekk ukoll Don Michiel fl-opinjoni tiegħi kellu f'qalbu din il-fjamma tal-apostolat, din il-ħeġġa, din l-dispożizzjoni li anke apposta kwalunkwe sacrifiċċju jgħin lill-oħrajn biex joqorbu dejjem iktar lejn Alla. Huwa kbir jitrabba familja minn Allum, familja verament usranija. Imbagħad kellu xogħol ukoll illi għal ħafna żmien ikun mifla, anzi membru tas-Soċjetà Benemerita tal-Mużeum imwaqfa bil-Beatu Don George Muir. Imbagħad beda jistudja s-saċerdozju u sa minn meta kien għamlu student, kien għamlu laqqas irċieva ordinazzjoni saċerdotali li kien mimli ħeġġa u kien juża l-intelligenza tiegħu, id-doti li taħalla biex jista' jagħmel xi ħaġa tal-ġid spiritwali l-oħrajn. Sa nfakkar ħaġa ta' 50 sena ilu ma niftakar illi kellna ninsejħulu il-moviment tal-istudenti u kienu wieħed minn dawna il-fawturi tiegħu kienu kollu illi ħaseb biex tibda tiġi pubblikata rivista żgħira The Student illi kienet tasal fidejn mijiet ta' studenti għawċin tal-iskejjel sekundarji. Kien jixtieq illi jgħin l-oħrajn sewwa bil-predikazzjoni tiegħu, bl-opinjoni tiegħu, bit-tagħlim li kien jagħmel, imma kellu anke għal-qalbu l-apostolat permezz tal-kelma stampata. U għalhekk kellu jitħarrek u għamel kull ma seta' biex joħroġ dak il-ktieb imsejja tħejjija għal ħajja tax-xogħol. U fl-okkażjoni li ħareġ għal darba il-ktieb ġiet iwaqqaf l-Università is-Soċjetà Lumen Christi li bida fl-żmien sal-lum ippubblikat eluf ta' kutba u ta' libretti. Don Michiel kien kellu magħluqa mimlija dil-imħabba għall-mhux tiegħu. Kien jagħmel ħiltu kollha biex jiġbed il-meddi lejn Alla. Nista' ngħid illi kellu ta' bilħaq viżjoni universali tal-Knisja. Ma kienx ħares biss lejn il-Knisja tagħna hawnhekk mal-ħarsa tiegħu kien itmur bil-bogħod. Difatti kellu ta' bilħaq spiritu missjonarju. Nessu tinsemmi kemm il-darba kien imur ma jieħu l-vaganzi f'xi belt tal-Ewropa jew x'imkien ieħor, imur proprju fil-postijiet fejn hemm il-missjoni ħalli jara b'għajnejh u jkollu esperjenza ta' dak li ġarbu il-missjonari biex iwasslu l-salva ta' Kristu. Imma daqshekk ma jfissirx li huwa trascura lill-art liku li jsira tagħna il-għaliex għandna nfuq bħala edukatur, direttur spirituali tas-seminarju Juri, direttur spirituali tas-seminaristi. Naraw ukoll les biex jagħmel pariri u jagħmel kuraġġ lill-numru kbir ta' saċerdoti u propju l-preżenza numeruża ta' saċerdoti għawġejn u anke Maltin għaw preżenti hija xhied tal-dejn li għandu Don Michiel ta' kemm il-darba hemm bil-pariri tiegħu bil-kuraġġiment tiegħu biex kompli biex il-quddiem fit-triq li ridna nsejħilhom Alla. Jiena sempliċement fuq semmejt xi ftit mill-apostolat tiegħu bil-ilma tiegħu. Imma Kristu ma kienx biss l-apostlu, Kristu ma kienx biss l-evanġelizzatur, Kristu kien ukoll il-vittma għall-umanità. U naħseb anke din il-ħaġa. Don Michiel kien jixbaħ ħafna is-Sinjur tagħna Ġesu. Għal Don Michiel bata u bata ħafna. M'hemmx għalfejn jinġejb ħafna eżempji u ħafna provi. Imma jiena naf illi l-passjoni ta' Kristu damet biss ġurnata. Imma l-passjoni ta' Don Michiel
dan is-snin. U m'għandniex naraw biss is-sofferenza tiegħu esterna fil-ġisem. Imma anke dak li sofra f'qalbu għax mhux l-ewwel darba li sab li ma fehmux. U naħseb anke jien jeħtieġ nagħmel nitlob skuża pubblika għax mhux l-ewwel darba li forsi fuq xi ħaġa ma konniex naqblu. Imma mbagħad nirraġunaw flimkien niddialogaw u nsibu soluzzjoni għal problemi li huma qegħdin jittormentawna. Imma għandhom mikier nista' nikkarantilhom meta kien jara xi ħadd li huwa biegħed minħalla xi ħadd jgħid iktar u iktar. Meta jara xi ħadd jgħid jagħti stampu u kien iħoss bħala bħal kien iħoss weġa' fil-qalb tiegħu. Għalhekk naħseb li huwa għamel kollox biex joħloq tpattija għal biegħed ta' il-lejl. Għalhekk huwa mhux biss kellu fiduċja kbira fit-talb u kien jitlob kontinwament, imma ħollu wkoll gruppi ta' talb u biċċa minnhom għadu jiltew hemm fis-santwarju ta' Pit biex l-istess spiritu li Pit beħ lihom u Mikiel ikomplu jagħtu lill-Alla fl-istess ħin jieħdu informazzjoni kontinwa tagħhom. Dom Mikiel b'għad il-għaliex kellu ħafna momenti li l-qalb tiegħu kienet muġuda. Mhux għax taf xi ħaġa, mhux għaliex ma kienx lestejjem li jaħdem u jinsa, il-kull bejn forsi qalu xi kelma jinsa. Imma bħala postlu kien iħoss jixtieq jagħmel wisq u iktar li kien jagħmel hu. Imbagħad xi ngħid għal marda kbira li huwa ġara. Kristu fil-passjoni tiegħu dan għal-milu kif jirrakkonta l-Vanġelu ġurnata imma bil-Mikiel ta' mis-snin. U jiena nixtieq hawnhekk ngħid kelma karatter ħajja. Anke il-ħudd li tant imħabba, tant tolsa, daru kbir, għadu b'siebu. Jiena nixtieq anke ngħid kelma karatter ħajja. Il-talba li talbu għalih għandu Mikiel u talbu għalih il-għaliex kienu jafu li għandhom dan il-bejt u dan il-tempiju illi kif għu spiritualment anki huma jgħu bit-talba. Jena naħseb illi dan il-moment bizzejjed nisemmu fuq xi ħaġa mill-ħidma apostolika bil-ħidma saċerdotali ta' dan saċerdot li ħallina. Imma jena nistajjel illi ħafna minnhom qalbhom qegħdin jgħidu kif smajta iktar minn darba ma marx il-ġenna u Mikiel ma nafx nista' jkun il-ġenna. Jiena naħseb illi bir-raġunet ma kienx hija biss il-verità. U jiena ma narayx kbira illi jgħaddu f'żmien oħra anzi laqqas ġranet illi kien hemm ħafna li jkunu jżuru il-qabar tiegħu biex jitolbuh. U lanqas naraw xi ħaġa kbira jekk nisma' l-udien li kien hemm inħalla xi grazzja bl-interċessjoni tar-Ruħ Tajba ta' Dom Mikiel għat-talba. Imma f'dan il-mument li nirtagħmu illi kif tirmandatna qolna l-sewqazza aħna nofru s-suffraġġju tagħna għar-Ruħ Mikiel. Għalhekk nitolbu bil-qalb mulejjal biex jiftaħlu l-kibien tal-ġenna u daħlu l-glori biex hemmhekk jikkuntempla lil Kristu li għalih kelli li għal jispira ħajja tiegħu kollha kemm hemmhekk jara l-Qadsa Verni Marija il-Madonna li tant kien iħobb kien jieħu gost jitkellem dwarha. Nitolbu għalih biex il-mulej ibattilu tal-ġid kullu li għamel u jagħtih premju ta' dejjem. Għalhekk ngħidu flimkien għatihom mulej il-Jusef ta' dejjem ta' dejjem huwa fis-sien. Dawwa l-fema ta' dawk li jmexxu l-pajjiżna u lil dawk kollha li għandhom is-seta fid-dinja biex iħabbirku għall-ġustizzja u l-paċi u għal dak kollu li hu taġid għalina nitolbu. Xierek fil-liturġija tas-sema lil qaddej tiegħek it-Siju Dom Mikiel li fil-Knisja kien Ministru tiegħek u amministratur tal-Misteri Qaddisa nitolbu.
Ftakar mulej fin-nanniet, it-tzijiet, rabatna, l-erwieħ tas-saċerdoti u f'daw kollha li telqu qabilna għal għandek biex jogħġbok iddaħħalhom fil-għena ta' dejjem nitolbu. Sinjur Alla u Missier li tiegħek waħdek hija s-saħħa, għati l-ispirtu tar-rassenjazzjoni mar-rieda mqazza tiegħek lil morda. Farraġhom u fejjaqhom. Għati wkoll nitolbuk paċenzja u l-għajnuna kollha li jeħtieġu lil dawk li jduru bihom. Nitolbu. Nitolbuk mulej xerret fuqna l-koll hawn preżenti u f'daw kollha li qed jingħaqdu magħna permezz tar-radio il-barka u l-grazzi tiegħek biex f'ħajjitna nwettqu dejjem ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Iskiet nagħmlu t-talba personali tagħna.
Ġesu dejjem ħabbejt. Bla jeda ħdimt biex tirbaħ l-erwieħ. Is-seminarju kien għal qalbek. Lil-mużew int kont tħobb għatih. L-tfal, iż-żaża u anke kbar, lil kulħadd kont tistieden għat-talb. Sew f'pajjiżna u fil-missjoni kemm feċċewk biex tqawwilhom il-qalb. Għalkemm l-imrar tal-mart int ġarrabt, dan is-salib aċċettajt bil-ferħ. Missierek u ommok żgur qegħdin jistennewk biex bħalhom issib is-serħ. Għalhekk mis-sema fejn int qiegħed, it-tfafis ħarstek fuqna l-koll. Lill-Madonna ta' Pinu witlob biex aħna ħdejkom niġu wkoll. Ħuti jeżjes. Qegħdin jew kważi ċelebrajna funeral ta' Assis. U ta' Assis bħala Dum Mikel. Illi aħna l-koll ftit jew wisq irċevejna xi ġid spiritwali minn għandu. Jiena ħoħ Assis ukoll. Bħalissa qed naħseb jien x'ħadd minn għand ħija Dum Mikel. X'tana Alla permezz tas-saċerdozzju tiegħu. Naħseb intom ħafna illi arrejtu għandu xi darba. Ħadtu xi parir minn għandu. Smajtu xi pritka tiegħu. Rajtu xi artikolu tiegħu. Jiena bħal ħoħ qatt ma kelli il-privileġġ illi nqerra għandu jew inkellmu f'direzzjoni spiritwali. Nixtieq biss illejla naqsam magħkom esperjenza qasira illi kelli ma' hija. Niftakar qisu llum meta jiena ddeċidejt li nidħol is-seminarju kważi 40 sena ilu, hija Dum Mikel qalli ġus millum il-qudiem tkellemniex iżjed fuq il-vokazzjoni tiegħek, tilħax Assis għax jenħuk il-kbir sirt Assis. Għaddew snin u xi 10 snin ilu ġefejni Ruma fejn illum qiegħed kappillan u għalli ġus naħseb illi qed taħdem tajjeb, kompli hekk. F'dan it-tul ta' żmien qatt ma ndaħalli biss kull sajf qabel ma nitlaq minn Ruma kien iwassalni sal-vapur tax-xatt qabel il-marda ovvjament. U fil-karozza kien jagħmilli 3 mistoqsijiet. Għalfejn sejjer Ruma? Biex toġob lis-superjuri? Biex issib xurtik fil-karriera? Jew biex bl-intenzjoni retta tagħmel il-ġid fost l-erwieħ fil-Knisja ta' Ruma? Il-lejla nara lilkom kollha illi intom ħafna. Inħossni tassew kommoss illi l-Bambin Ġesu tagħna lil Dum Mikel bħala rigal spiritwali għal ġid tal-poplu tal-Alla f'Għawdex. Ngħid grazzi tassew lil Mulej illi fil-familja tagħna bis-sakrifiċċju u laqgħa l-tommi u ta' missieri kellna x-xorti illi fost l-10 aħwa kellna hawn Dum Mikel ħija. Nixtieq f'isem ħuti kollha nirringrazzja lil dak kollha li b'mod jew ieħor kienu qrib ta' ħija Dum Mikel, speċjalment fi snin twal tal-marda tiegħu. U ħafna minnkom illum qegħdin preżenti hawn. Doris, grazzi ta' dak li għamilt ma' Mikeli. Grazzi tassew. Grazzi lilek Isqof ta' Għawdex, l-Eċċellenza Monsignor Nikola Kawki. Illi oġbok tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni. Kien intu ukoll illi għamilt il-palinġirku tal-prima messa ta' ħija Dum Mikel. Kif qatt kontu ħbieb
qabel ma sar qasis, qabel inti ma sirt isqof. U llum għattina dawn iż-żewġ kelmiet sbieħ tassew fuq ħija. Naħseb illi ma għattina xejn ġdid, però ikkonfermajt dak illi ħafna minnkom għaraftu u tarfu f'ħija Don Michel. Grazzi, Eccellenza. Lil Monsignor Ċipriet u lilkom assisin kollha li fraternament ġejtu taqsmu magħna dan il-moment ta' niket u tama kbira kristjana fi Kristu xoxt. Grazzi lill-Eċċellenza tiegħu President ta' Malta, Dr. Edward Fenik Adami, u lill-Onorevoli Prim Ministru Lawrence Gonzi tal-preżenza tagħkom. Grazzi. Nirringrazzja wkoll lilkom onorevoli kollegi Toħti Giovanna. Fl-aħħar u mhix l-inqas nirringrazzja lill poplu Naduri kollu u lilkom kollha Awċin u Maltin tar-rispett u solidarjetà illi wrejtu magħna f'dan il-mument. Nitlobkom ħuti eżess fi Kristu illi tkomplu titolbu għall-familja tagħna u jalla u jennemmen da veru illi għalli falla illi mis-sema Don Michel illum iberikna il-kompli iħobna kif ħobna fl-art dejjem. Grazzi.
Is-siera tal-għamin, nirrimandaw l-Ewropa għanna natama għawija li ju għadda kolla li ju drama ma' Kristu, għadda għadda ma' għajja ma' Kristu l-ħajju. Għanna l-Ewropa għadġi kollu li nifawar u għamil għaddejja jgħu ħajju. Para signala għalina ta' xirka ħinja ta' ta' Kristu. Għalek u